San Dominku, il-qaddis tant maħbub fil-Birgu. Ta' kull sena l-ġirbin ifakru l-istorja tiegħu ta' kif San Dominku kien magħżul mill-Madonna u fdatlu kuruna ta' Rożarju. Bħala tifkira ta' din il-ġrajja laqda fil-Armonika Prince of Wales flimkien ma' residenti żażnu statwa li kienu ilhom jistennew sentejn. Dan fost armar ġdid bħal pavaljuni li qed jitgawdew tul il-festa ta' San Dominku. L-istatwa tal-Madonna mdewra bl-anġliet poġġiet fid-daħla prinċipali tal-Birgu quddiem l-istatwa tal-ġebel ta' San Dominku. Din inħadmet b'mod li tur ix-xena simbolika tal-Madonna tat il-kuruna ta' Rożarju lil San Dominku. Paolo Farrugia, li ilu għal dawn l-aħħar 25 sena fil-Kumitat tal-Festi Esterni, spjega li l-istatwa għandha diżinn oriġinali xogħol l-iskulturawċi Paolo Aquilina. Għalina huwa onur kbir li l-Madonna għażlet lil patrun tagħna San Dominku biex ittieħ ir-Rożarju. Dit-talba li hija waħda mill-aqwa talbiet li tagħna l-Kristjani. Grace Gatt, residenta fil-Birgu, stqarret li kien hemm senja kbira għal din l-istatwa. Fl-aħħar waslet u ħadna pjaċir ħafna bija u li ġiet inawgurata llum kif inhi taż-żgħażagħ u kienet ta' tfal ukoll. Għalina tfisser ħafna għax il-Madonna dejjem kellha parti mill-familja Dominikana. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.